fejn qabel kont terħila lejn il-promenad tal-Gżira u ftax biex għal mixja ħdejn il-baħar fil-ġranet sħan tas-sajf, issa dan l-ispazju ser jittieħed mill-pubbliku grazzi għal Transport Malta. Dan hekk kif l-awtorità tal-ippjanar approvat proġett sabiex jiġu mibnija restorant u numru ta' uffiċini fuq medda ta' spazju pubbliku tul il-promenad tal-Gżira u ta' Taxbix minkejja bosta ilmenti. Il-proġett tal-Kapitanerija f'Taxbix jinvolvi 500 metru kwadru ta' spazju bejn il-ġonna tal-Gżira u il-mol tal-Jott Marina, fejn issa grazzi għal dan il-proġett ser jiġu mibdula fi spazju għal uffiċini b'meeting rooms, ħwienet, restorant u żona ta' catering fuq barra. L-applikazzjoni mresqa minn Transport Malta turi kif dan il-proġett ser isir f'parti mit-triq ta' ħdejn ix-xatt u ser jinkludi wkoll parti miż-żona tal-parkeġġ u l-estensjoni tal-promenad. Intant min-naħa tagħha laqda flimkien mal-ambjent aħjar tinsab iddiskustata bl-approvazzjoni tal-applikazzjoni ta' Transport Malta għal ristorant, ħanut u uffiċini fuq il-kosta tal-Gżira. Dan intqal fi stqarrija pubblikata mill-laqda flimkien għall-ambjent aħjar fejn saħqet li l-applikazzjoni kienet mimlija illegalitajiet qabel saħansitra bdiet. Dan kif Transport Malta kienet iddikjarat li kellha l-permessi fida għal dan is-sit fid-dokumenti tal-offerti tal-2017. Hija żiedet tajt li min-naħa tiegħu is-Sindku tal-Gżira Borx Manxe ammetta li l-proġett kien sar deċiż minn qabel ma saret konsultazzjoni mal-Kunsill Lokali tal-Gżira. Apparti dan laqda insistiet li l-iskuża ta' traskuraġni tal-awtoritajiet lokali li ħallew il-ġnien tal-Gżira f'telqa mhix raġuni biżżejjed biex jiġġustifika dan il-proġett.